Mara ta' 86 sena hija l-aħħar vittma tal-pandemija f'Malta. Il-mewt tal-anzjana ittella l-485 il-numru ta' vittmi tal-virus fil-Gżejjer Maltin sa' 8 ta' April tal-2020, meta dakinhar mara ta' 92 sena kienet l-ewwel fatalità tal-pandemija li issa ilha magħna ftit inqas minn sentejn. Bejn il-ħamis u l-ġimgħa 786 persuna oħra riżultaw pożittivi għal COVID-19 fil-waqt li 888 ġew iddikjarati mfejqa biex issa huma 14,962 il-każijiet attivi fil-Gżejjer Maltin. Fl-aħħar 7 ijiem biss kienu 6,588 il-persuni li riżultaw pożittivi. Il-persuni rikoverati fl-isptar bil-virus telgħu għal 123, żieda ta' 9 pazjenti fuq il-ġurnata ta' qabel u minn 5 telgħu għal 7 dawk li qed jingħataw attenzjoni speċjali fit-taqsima tal-kura intensiva. Sa dan it-tant numru ta' Maltin li jinsabu fuq cruise fuq il-cruise liner MSC Grandiosa spiċċaw maqbudin fuq u wara li 150 persuna li kienu abbord ittestjaw pożittivi għal COVID. Fl-aħħar sigħat il-vapur daħal fil-port ta' Palma fejn tniżlu 15 persuna minn dawk pożittivi li skont rapporti kienu kollha asintomatiċi jew b'sintomi ħfief. Sa issa mhux magħruf jekk il-vapur hux se jkompli bl-itinerarju tiegħu jew jekk dawk li fadal pożittivi hux se jitniżlu f'xi port ieħor. Jidher li ħadd mill-Maltin abbord ma hu pożittiv għal COVID. Fuq il-vapur bħalissa hemm il fuq minn 4,000 persuna.